7 snin fil-kariga ta' maġistrat. Fl-awla kriminali iltaqet ma' diversi każi soċjali, minnhom talmet u se tifhem aktar il-problemi li ta' kuljum jiffaċċjaw in-nies. Tkellmet dwar dan l-imħallef Edwina Grima. Strat dejjem ħdimt fil-kamp penali, fil-kriminal, kif ħadd meta ħadd id-diskors tiegħi issa meta ħadd il-ġurament, fil-kriminal tintaqa' mal-problemi soċjali kollha, mat traċedji umani kollha u trid tkun bil-fors uman. Mhux biss tapplika l-liġi, ovvjament trid tapplika l-liġi, xi kultant mhux dejjem ikun faċli meta tkun infaċċata b'ċerti sitwazzjonijiet li jkunu taqsim il-qalb kultant iva, imma kemm stajt provajt, kemm applikazzjoni tal-liġi b'umanità provajt nagħmel il-ġustizzja. Kien l-4 nofsinhar li Edwina Grima ħadet il-ġurament bħala mħallef. Mal-ġudikatura naqdet ukoll l-avukata Joanne Vella Kuxkieri. Wara 13 sena fil-professjoni ta' avukat, ħadet il-ġurament bħala maġistrat. Tallimt ħafna fil-prattika bħala avukat, mill-kollegi tiegħi titgħallem anke dawk li jkunu kontra tiegħek, titgħallem ħafna minn għandhom, ħasservi bħala bażi. Ovvjament baqali ħafna x'nitgħallem, però lesta li nitgħallem day by day, ovvjament nagħmlu xogħolna u nitgħallmu dejjem iktar. L-imħallef u l-maġistrat il-ġdid ingħataw il-ġurament tal-ħatra mill-President tar-Repubblika George Abela. Il-President laqab sodisfazzjon il-ħatra taż-żewġ nisa fil-ġudikatura. Spjega li ta' sodisfazzjon li l-pajjiż ikollu nisa f'dawn il-karigi għoljin. Il-President Abela qal li jinsab żgur l-esperjenzi li kisbu tul is-snin fil-karrier legali tagħhom se jkunu utli f'din il-kariga l-ġdida. Il-President saħaq li għandhom dejjem iżommu l-kodiċ tal-etika f'moħħhom biex bekk verament jaħdmu biex ikollna ġustizzja effiċjenti u b'wiċċ uman. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-qraba tal-imħallef u l-maġistrat il-ġodda. Preżenti wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici u l-Avukat Ġenerali Peter Grech.